Il-Ministru Ian Borċ jemmen tassew li jista' jieħu fidejh it-tmexxija tal-Partit Laburista u jsir Prim Ministru la darba Joseph Muscat iwarrab minn dawn il-karigi fix-xhur li ġejjin. Il-Gazzetta Il-Mument ikkwota dak li ħareġ minn laqat segreti ma' grupp ċkejken ta' persuni meqjusa qrib ħafna tiegħu fejn Ian Borċ qed ikompli jfassal l-istrateġija tiegħu biex joħroġ b'saħħtu fuq diversi livelli. Il-Gazzetta fakret kif hemm 3 kontendenti prinċipali oħra għal dawn il-karigi: l-MP Miriam Dalli li tibda favorita minħabba l-imbuttaturi minn Kastilja, il-Ministru Chris Fern li wkoll qed jifrex is-sodda tiegħu fost id-delegati u l-avukat u konsulent f'Kastilja Roberta Bela li qed ikabbar iċ-ċirku ftit ftit. Iżda Ian Borċ jemmen li bil-Ministeru li għandu fideh jista' jwassal messaġġ qawwi billi jwettaq b'suċċess proġetti kapitali kbar fil-waqt li direttament jew indirettament jaqdi lil dawk li potenzjalment jistgħu jagħmlu differenza meta tiġi biex issir l-għażla. Sa dan it-tant tal-kemm fiċ-Chairman u uffiċjal eżekuttiv ewlieni tat-Transport Malta James Piscopo kien jara ħabib u spalla il-fatt li dan jirriżulta li se jkun qed jimbotta l-kandidatura ta' Miriam Dalli dar situ sew. Il-Mument fakret fil-biberija li James Piscopo għandu mal-Prim Ministru kif ukoll li Muscat u ta' madwaru iridu jilabu sigur u għalhekk f'Miriam Dalli jaraw il-persuna li tista' tkompli tmexxi fuq il-linji eżistenti u mingħajr ma jinħolqu perikli għat-tmexxija preżenti. Għaldaqstant l-għaqda ta' Piscopo fl-imbuttatura sottili għal Miriam Dalli iffastidjat lil Ian Borċ li kellu pjani li jafda aktar fidejn James Piscopo. Barra minn hekk jidher li nqalgħu wkoll xi disgwid bejn Borċ u Piscopo fl-għażla ta' fejn isiru xogħlijiet kbar, partikolarment għax il-Ministru xtaq li l-ewwel xogħlijiet jibdew fl-inħawi tad-distrett tiegħu. Kien għalhekk li Ian Borċ qabel mal-idea ta' Kastilja biex Piscopo ikun imbottat jieħu fidejh l-awtorità tal-artijiet u ma jibqax fit-Transport Malta. Id-dispjaċir ta' Ian Borċ jibqa' li m'għandux l-appoġġ ta' Kastilja għalkemm sempliċement jixtieq li fid-der ma ssirlux ħsara minn dawk qrib Muscat u bekk ikun jista' jaħdem il-kampanja tiegħu bl-aħjar mod possibbli.